F'dan il-programm jidru xi prodotti kummerċjali. Celebrity Night, midjub li l-kom minn? Nselmilkom u nilqakom għal-programm ieħor Celebrity Night. Hekk kif wasalna f'nofs Diċembru naraw li l-ispirtu tal-milied daħal sew f'pajjiżna. Ekku, u fil-fatt illum qegħdin nilqgħu b'mod speċjali lil ħafna turisti li ġew iżuru pajjiżna. Ekku, l-istazzjon internazzjonali CNN għadu kif ħabbar illi Malta fil-fatt tinsab fil-quċċata tal-għażla tad-dawk kollha illi jixtiequ jżuru pajjiżna bħala turisti. Minn fost il-pajjiżi kollha propju Malta tinsab fin-numru wieħed bħala d-destinazzjoni ideali għal dan il-milied. Aħbar interessanti tassew. Ħasra li ħafna drabi laqas biss napprezzaw dan il-pajjiż stant sabiħ li qegħdin ngħixu fih. Ma meta nisimgħu aħbar bħal din tajjeb li nifqu inħarsu ftit madwarna u napprezzaw ftit din il-ġawra ta' pajjiż li ngħixu fiha. Illum is-sibt intom qegħdin hekk rilassati wara ġimgħa xogħol u fil-fatt tagħżlu il-programm tagħna Celebrity Night bħala l-kumpanija tagħkom u aħna għal darb'oħra nirringrazzjawkom li ġertu għażiltu dan il-programm bħala kumpanija. Programm nagħmlu flimkien mal-ħabiba u kollega Fiona Maria Venna. Ekku nsellim lek dejjew, ningrazzja lilkom it-telespettaturi illi sibt wara sibt qegħdin tilqgħuna ġo djarkom. Ngħidilkom li aħna wkoll inkunu qed nistennew is-sibt biex inqattgħu magħkom isjaw nofs li ġejjin. U llum b'mod speċjali nixtiequ nsellmu il-żewġ ċkejk ninżar il-Jake u Leon illi m'għandi l-ebda dubju naf li qed jarawna minn ġo d-dar tagħhom u nsellmulhom minn hawnhekk. Inselmu lil dawk kollha wkoll li jseguna permezz ta' on demand. Ekku ma tistax issegwina propju fix-xandira tiegħu issi flaxija, ma jimpurtax. Tista' segwina fix-xin trid, meta trid u fejn trid. Permezz ta' on demand tvm.com.mt. Grazzi wkoll lil ħafna minnkom illi tħaltu inaqattu sseħbtu magħna fuq il-paġna tagħna ta' Facebook Celebrity Night kull ma tuħu tagħmlu huwa tafsu fuq like. Naf li tieħdu pjaċir issiru tafu aktar mill-qrib lill-personalitajiet li konna mistednin magħna. U llum bħal soltu għandna tliet personalitajiet ferm interessanti illi se jsiru nafuhom daqsxejn aħjar. Ngħaddu biex niltaqgħu mill-ewwel mistednin tagħna llum. Nilqgħu magħna lil Kurt Kalleja, kantawtur popolari lokali, batta kanzunetti popolari ferm għall-fans kollha tal-mużika pop lokali. Irrappreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest ta' 5 snin ilu, iżda l-karriera tiegħu ma waqfitx hemm. Ġie ltaqa' magħna llum u jkellimna dwar kif inbidlet ħajtu minn meta miss mal-palk tal-Eurovision. Grazzi ħafna Kurt. Nilqgħu magħna wkoll lil Gabriel Portelli, kantanta oħra żagħżugħa li qed tagħmel ħoss fix-xena mużikali lokali grazzi għall-istil pop klassiku tal-kanzunetta li tniedi minn żmien għal żmien fosthom The Voice. U bl-aktar kantunetta riċenti iddedikata propju għal dan iż-żmien tal-miliet. Ġiet magħna llejla biex inkomplu siru nafu aħjar. Grazzi ħafna li l-għajtu l-istedina tagħna, Kurt, Gabriel, normalment issi flaxija kif qattaw, Kurt? Xoq normalment, performances, ma nafx kollox fejn tħol tiġijiet, kunċerti, kultant ikun hemm xi waħda offru neħdu pjaċir biha wkoll. Tkun qed tistenni. Ekku, ekku veru. U inti Gabriel, issi filgħaxija xi jfisser? Daqan nistudja, daqan noroġ ma' sħabi, issa speċjalment fi żmien il-miliet. Kolli ħafna ruċu hekk. Tajjeb, aħna qegħdin nistednukom biex intom issi filgħaxija la darba tagħżlu li issi filgħaxija tqattaw ġewwa tqattaw dejjem magħna fil-kumpanija tagħna dan il-programm illi TVM2 qiegħed iħejjilkom minn ġimgħa għall-oħra u nixtieq minlum inħabbrilkom li dan il-programm se jibqa' dej anke fil-perjodu tal-miliet, jiġifieri viċin il-miliet, viċin l-ewwel tas-sena u kif tibda s-sena ġdida l-2018 aħna ħanibqgħu għaddejjin m'aħniex se nifu.
Fjawna, għaddi ġimgħa oħra. Proset, ella, u l-ħagġa għaddira tiegħek illum. Qed nara xarek vera preparat sew, u minn hawnhekk nirringrazzjaw ukoll il-Mark Saffraċ l-istilista tiegħek. Lillum ukoll ħajkun magħna aktar tajt fil-programm bħala wieħed minn mistiedna tagħna. Nabdi kumpliment lilek illum ukoll għaliex vera d-dera tiegħek dak il-kot qasir, vera xeraq lek. Grazzi ħafna. Blazer Tajjeb, jiema nħobbx neħu ċ-ċentru tal-attenzjoni e nerġgħu nitfgħu l-spotlight fuq il-mistiedna tagħna. Kate, kemm hi importanti l-mużika f'ħajtek? Il-mużika tant hija importanti li kien hemm ħafna drabi fej jidħol element ta' xogħol u opportunitajiet ta' business li kultant iħallsu ħafna ħjar. Il-mużika xorta ħafna drabi għażilt il-mużika. Il-mużika hija parti mill-ispirtu kreattiv tiegħi, jiġri huwa parti essenzjali mill-ħajja tiegħi, parti mill-identità tiegħi, mhux bħala Kurt Callea, manka bħala Kurt, il-persuna, il-mużika ta' nkun qiegħed momenti li nkun qiegħed happy irrid nisma' l-mużika, meta nkun qiegħed momenti fejn għandi bżonn nirrifletti ftit il-mużika tkun qiegħed hemmhekk ukoll. Momenti ta' desperament, jew pereżempju meta jiena niftakar miet innannu tiegħi, eżempju, miet innannu tiegħi. Ma kontx kapaċi nifki mingħajr ma poġġejt fuq il-pjanu. U ddo, ġifieri mhux ġest tisma, sempliċement tisma' kanzunetti. U għalli Gabriel, kemm importanti l-mużika u x'kien li ħajrek tkanta? Jiena l-mużika ilha parti minn ħajti minndu twelit. Dejjem kont inħobb inkanta minndu kont fl-għażejra. L-iskola ukoll kont issaqsel l-sħabi. Dejjem il-ħin kollu nkanta xi drabi kienu rridu jisiktuni. Waqt il-lezzjoni. Xi ħaġa l-maġa simili għat-tfulija tiegħek ukoll. Ekku. U imbagħad iktar il-qudiem anki speċjalment b'lajnuna tommu missieri. Bdejt inkanta b'mod professjonali, bdejt immur nitgħallem inkanta. Ekku, għadna kif ħriġna minn weekend impenjattiv sew għalik Kurt fejn kont involut f'teatru Unplugged. Ekku. Il-mużika live, il-mużika diretta ta' minn nhar ħafna affarijiet żejda. Xi soddisfazzjoni tgħid? Kif qatt tajjeb inti jiena l-iktar magħruf għal Eurovision sew ġifieri u l-Eurovision. Ħalli tkellmu fuq u ta' wkoll. M'għandix dubju, m'għandix dubju. Però isu sentej wara li ġejt lura wara li għaddit l-avventur tal-Eurovision, għaddit minn perjodu kif għamat nifhem, challenging fil-ħajja tiegħi, pereżempju emozjonalment, kreattivament. U l-iktar post li sibt li l-nifsi huwa meta jiena kont qed inkun qed nagħmel rehearsals mal-band tiegħi li jisimha Narrow Lane u dejna nikkrejaw id-diski u niktbu fuq l-emozzjoni tagħna, ġifieri fuq dak li qed inħossina, fuq il-kitarrist meta ħassar minn matfajla, fuq jiena ħafna u awtomatikament dejna nikkrejaw ħoss li diski minnhom qatt ma ħriġnew bħala singles għax l-industrija tal-mużika qiegħda daqsxejn waħda għaddej minn perjodu fej l-istil ta' mużika kif konna qegħdin nikbu ma kienx ħajkun qed jagħmel hit. Ġifieri kienet xi ħaġa li aħna żammejn aktar bħala eżerċizzju għalina. Però eventualment illum il-ġurnata il-performances li nagħmel mal-band nista' mingħajr ma niddeja xejn qed looking forward ħafna iktar minn meta nkun qed nagħmel performance eżempju bit-tracks jew waħdi. Kif 2018 taftara lil Narrow Lane aktar fix-xena mużikali lokali. Iva, iva. Fatt il-2017 kellna ħafna momenti sbieħ bħala band. Rajnikom fil-fatt anke fuq posters. Ekku. U kien ċaċa sabiħ għax Narrow Lane kien isu alter ego tiegħi. Ekku, vera. Jiġifieri Kurt Callea u ħafna drabi assoċjat ma' Pero naraw lejn huwa l-mod kif jiena naħrab ftit minn dak il-li mhux Eurovision. Gabriel, ftit ta' xurin u tajtna The Voice. Diska rebbieħa tal-Eurovision ta' snin disejn. X'kien li waqgħet l-għażla fuq din id-diska? Li naħseb laqas tiftakara tirbaħ inti l-Eurovision. L-iktar li niftakar minn 2005, meta l-ħadd kjar.
The Voice, jiena kont smajta l-ewwel darba meta kont għedha waqt festival ġewwa l-Maċedonja u kien hemm kantanta bravissima kien se tkantaw qed xi darba veru nixtieq inkanta jiena. U da kien ġifieri seba' snin ilu kelli 11-il sena. U xi darba konna ekku. U s-sena l-oħra kont qed nitkellem mal-allima tiegħi u kont saqsejta jekk nistax inkanta din il-kanzunetta. U bdejt nipprattika magħha, mbagħad irrekordjajta u tellejta fuq SoundCloud u Mxiet vertajt. Ħafna. Kelli feedback tajjeb ħafna. Anka fuq stazzjonijiet internazzjonali barranin, da għawilek. Ok, għanna xie ritratti, Kurt, għalik. Għan komplu l-intervista s-samman ritratti. Ok, u tejdina da xie xie fissru għalik dawn il-moment importanti li kellek fil-ħajja tijak. Għahna ħadni għomlok minn fuq Facebook. Da darba samtan fuq Facebook, għahna s-sajna naħdu. Minn u madannis. U nir-ingrazzja l-Lejġen Spiteri li ħaxsi. Jemel kollax bijom. Għajdinna, minn u madannis. Xie ġmil. Dak it-tifel żgħir li hemm fil-baħru huwa jiena. Min dejjem ħobb jiwriżaq. Xi ġimgħa tgħin ilu ta' tkil da. Mhux hekk. Min dejjem ħobb il-baħar, min dejjem ħobb nhom, s-sajfa li hija l-iktar ħaġa li nkun looking forward għaliha huwa fil-fatt biex inqatta' ħin il-baħar. Aħna nies ngħix fuq gżira allura. Allura naqblu miegħek 100%. Ir-ritratt huwa ritratt ma' nanna tiegħi Rose illi hija l-unika nanna li għadha ħajja. Semmula mela, tara 96. Iva 96. Semmula minn hawnhekk. U propju dakinhar kien il-birthday tagħha. Però apparti li kien il-birthday tagħha kien ukoll l-istess ġurnata li tfajt id-diska This is the night għal Eurovision. Għax kien dakinhar li għal u l-applications kombinazzjoni. Ovvjament l-aħħar ritratt huwa ritratt tiegħi ma' ħuti u l-mama u l-papa tiegħi fil-miliet li għadda kien l-aħħar miliet tagħna kollha ngħixu taħt l-istess saqaf. Għax imma bdejt iż-żewġ. Hija li qed fin-nofs li huwa Kyle illi ġimgħa tgħin ilu għadu kemm igradu wkoll bħala perit. Iż-żewġ Mejju li għadda. Proset, ħafna nawguraw ukoll il-Kyle u nawguraw ukoll il-Kevin Paul illi bħalek kompla wkoll fix-xena mużikali. Ekku, ekku. Aħna qed nistennew il-mument li huwa wkoll imiss mal-palk tal-Malta Eurovision. M'għandix dubju li. Daw rġa' tisbih, ejwa, ejwa. Hawnhekk ritta daqsxejn ta' mudell qatt nippoża nara. Fil-ħajja tagħkom fil-karriera tal-mużika ġieru tam. Kemm tagħtik każ Kurt il-mod kif tidher qed nara kellu m'għandek dik il-laqta oranġi hawnhekk dak in-nuċċali vera. Partikolari. Jiena naħseb illi kif tgħid għedu l-ewwel ma tikol lajn, jiġifieri ġieli kollok personalità li jkun jitkellem tajjeb, ikanta tajjeb, imma jekk l-image ma tkunx jaf dak li kull jgħid m'għandu x'inhu, fim? Mhux qed ngħid li huwa tajjeb, però hija realtà. Ovvjament hawn hekk ħafna ritratti differenti. Pereżempju l-ewwel wieħed li għandu dik l-iskar fil-kbira hija tal-Litwanja. Tħobbu l-oranġ inti donno kara. L-oranġ fimni huwa kulur li jaqta'. Litwanja. Kont qed Litwanja għax kelli performance hemmhekk, fejn biċċof hemmhekk kantajt Miss Universe ta' Malta ovvjament. U fejn għandi l-pjanu kantajt il-Malażja fit-tieġ tal-prinċipessa tal-Malażja. Il-Malażja. Kif ġiet dik l-istadina? Le kont naħdem ġo Lukanda f'Taslima fejn kont qed inkanta ġo bar normali ġifieri hotel. U kien hemm waħda mara li kienet hi u prinċipessa oħra tal-Malażja ma mhux bħal ma nimmaġinaw aħna sewwa ġifieri huma laqgħa xejn, ġifieri huma ġew Malta holiday. U ovvjament waqt li kont qiegħed hemmhekk għadu pjaċir bil-performance tiegħi, saqsewni bħal speċi, għadna konverzazzjoni sħiħa u eventwalment saqsewni biex jekk kienx interessat li mmur inkanta l-Malażja. Ġifieri mbagħad wara sirt naf meta wasalt hemm li fil-verità l-mara li kont qed nitkellem magħha kienet il-prinċipessa. Lingwa ta' safra. Lingwa ta' safra. Illum għandu l-uċċali oranġo, dak kien kellu lingwa ta' safra. Kemm tixbuħ il-Kevin Paul hawn ver. Hawnhekk kont daqs Kevin jiena. Bħal-età. Tajjeb, di l-memorja dal-grupp. Ma hemm beret naraw hemmhekk il-kantant li akkompanjatek u l-band kollu l Għandi li kelli, ovvjament, sissa jiena u Kevin, actually, jiena Kevin u Rebecca, ġibi dak teħrin t-naħta x-xelluk,
għadna f'narraw lejn Warren u Chris kollha qabdu t-toroq separati tagħhom. Chris iż-żewġ actually. Inselmu nominaw. Wara l-Eurovision, x'kienu l-highlights mbagħad tal-karriera tiegħek? Ara ma Lorraine. Lorraine biha mbagħad ta' dik is-sena. Inti kont qed tikkompeti magħha. Kienet tinħass mill-ewwel fis-sala li. Kienet tinħass li kif kienet titla' fuq l-istage, l-istage kien jiġi totalment kwiet. Tagħha. L-arena kienet tiġi kwieta, ġifieri kien hemm attenzjoni kbira iva. X'kienu l-highlights wara l-Eurovision? Well, sena wara l-Eurovision konna lonċajna l-album tiegħi Lavon Mars u konna minna konċert b'riss l-Inspire. Kien kunċert li apparti li nedejt id-diski ġodda tiegħi diski tal-album, kelli mistednin kelli l-Kjara lill-Ġanluka li kien għandu kemm rebaħ dik is-sena, kelli lill-Brook, kelli lill-Maxine Patch li dak iż-żmien kienet għadha pjuttost ġdida x-xen, ovvjament Kevin hija da ftit songs li daħlet fil-familja wkoll Maxine. Mbagħad wara dik is-sena fl-2014 lonċajt track jisimha Vertigo wkoll mill-album però bil-music video u dawn l-affarijiet kollha. 2015 kienet sena fejn kont qed naqta' qalbi u kont ħanaqbad naqta' kollox. U nieqaf kompletament kien moment emozjonali. Iktar milli kien bżonnu però. Kien perjodu fejn hemm li ħafna mill-artisti għaddu minnu, ħafna nies in ġenerali għaddu minn perjodu f'ħajjithom fejn jgħidu sma din hija triq tiegħi jew le għaliex jekk jiena nixtieq nibqa' għaddej bl-istess triq irid niddedika l-enerġija tiegħi kollha. Ġofija, mhux sempliċiment qed nagħmel ħaġa biex inkun għamel. Tabatt 2016 sena oħra kelli Rock of Ages li kien li kien qisu l-comeback tiegħi. Gabriel, anke għalik għandna xi ritratti, ħanaraw flimkien inkomplu intervista miegħek permess ta' dar ritratti. Hemmhekk dak ir-ritratt. Dak kien waqt il-filming tal-music video The Voice. Kienet esperjenza tal-ġen, dak kien is-sena l-oħra fis-sajf. U l-istilek u d-dera tiegħek min jgħinek fl-istil biex tażel. Jew tażel inti, ġed naraw dawn it-tratti wkoll għandek stil vera partikolari. Jiena nħobb nilbes ħafna lbies itwal. Naħseb ommi tgħinha ħafna aw ħabba l-istil anki kif nideru hekk. Dejjem lill-omm il-saqsi. Għandna l-aħwa xi ġol ta' kważa. Kemm għandna ritratti żbieħ. Nirringrazzjaw lil Adrian Spiteri li jieħu paċenzja qed jagħmel dawn il-kolaġi. Però dan kien kollaġġ tagħha jagħmel lilna sinja biex ma jħux kien ta' ħadd. Din hija naħseb waħda mill-iktar persuni importanti f'ħajtek. Ovvjament. Isa l-manager tiegħek, il-PR tiegħek. Ommi bażikament. Il-manager. Tajba nibdu nużawha. Minn hawnhekk nirringrazzja. Grazzjaw ukoll personalment għaliex iżżomm kuntatt miegħi kontinwament dwar ix-xogħol ta' Gabriel bekk jiena nkun naf x'inhu għaddej ukoll fil-karriera tagħha u nkun nistennejna fil-promozzjoni. Da naħseb it-tieni l-aktar persuna. Papa dak Father's Day mhux li għadda ta' qabel. Ta' qabel. Ekku, x'ismu l-papa? Brian. Ni naħseb minn taċ-ċirku ta' Russja f'Malta. Iva, dik kont iltqajt magħha. Il-milit li għadda, għaw mort inkanta ġewwa ħalaxa, kont inkanta il-Christmas medley Seasons Greetings li kont qaqqat jiena. U ġiet tkellimni wara u biex tajd li proset u hekk għax kont ver impressjonajta. Proset ħafna. Dawn l-attivitajiet huma importanti ħafna fil-fatt qed naraw kien tlaqa' ma' ħafna personalitajiet oħra. Qed naraw hemmhekk ma' Tiziano, ma' Ben Kamil. Tieħu gost iltaqa' magħhom inti donna kux. Ngħidlek il-verità Tiziana Kalleja tallimni l-musical theater. Insermula minn hawnhekk ukoll. Ix-show fil-fatt kien tagħha, dak kien is-sena l-oħra. U kont għamilt il-parti ta' Mary Poppins waqt il-show. Għamilna biċċa, għamilna biċċa. Tixtieq tkanta biċċa? A kapella? Isa, li ma' waħda ħatgħamel. Supercalifragilistic expialidocious, even though the sound of it is something quite atrocious. If you say it loud enough, you'll always sound precocious. Supercalifragilistic expialidocious.
ħallu fidejk biex tintroduċi li l-ek n-nifsek. Immaġna inti, apparti li kantajt fuq il-palk, kont il-kommentatur. Kiko kif kont tintroduċi li l-ek n-nifsek? Bħarsinna li l-kamera, jisa, jisa. Mana. Ejj, maħta bella. Batni. Muxie, kalek tiġu. Ejdu. Ladies and gentlemen, bl-Inglis, ġifiri, u bel-Malti. Bel-Malti. Senjuri. Senjuri, senjuri, bel-Malta, kantant, present, presuntus. Ma nafx li tgħid b'għadek lingwanta, naħseb tattaklu għat li kienet jaħsel l-art, però ovvjament xtaq li ju jagħmel statement. Ġadu tagħmel statement li valli anka hu jaħsel l-art ukoll mhux ta' kif sharing work life responsibility. Kantant li naħseb jaħsel l-art ukoll b'saqajħ għaliex jagħmel juża saqajħ bħala squeezer ukoll biex naddaf l-art. Minn Malta 2012 ġewwa Baku, sinjuri sinjura likom, bid-diska This the Night, Kurt Kalleja. Hey, look at me, and you see that I'm into you. Time to believe, energy, I will stand by you. As from this moment on, you and I can reach the stars. All I need is one more chance. This is the night, this is the night. I will be the star, let me to your heart. This is my life, this is the life. I've been waiting for, I'll be back for more. Singing it, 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 it. Set you free, can't you see, this is killing me, yeah. As from this moment on, you and I can reach the stars, all I need is one more chance. This is the night, this is the night, I will be the star, let me to your heart. This is my life, this is the life. Minn dik il-pawza qasira ta' riklami għad kemm kellna intervista ferm interessanti ma' Kurt Kalleja ma' Gabriel Portelli. Ħandur daqsxejn fuq Gabriel, inti għadek kemm nedejt video mużikali propju għal dan iż-żmien tal-Milied. U bħalma minna ma' Kurt ħanagħmlu l-istess ħaġa miegħek u ħanejlek biex tħares lejn il-kamera u tintroduċi propju inti stess il-video mużikali tiegħek.
Jina Gabriel Portelli u din hija l-kanzunetta l-iktar riċenti tiegħi dedikata għal miliet Have Yourself a Merry Little Christmas. Have yourself a merry little Christmas. May your heart be light. From now on our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the program tagħna the celebrity night il-programm ta' siffilha xi fejn laqgħukom mal-personalitajiet l-aktar li jkunu qegħdin jagħmlu hit fix-xena lokali illum ma għandna lil Gabriella dak kif ngħidiet single ġdida għal miliet u għandna magħna ħabib kollega u preżentatur ukoll. Għanejlek vera x-xena tal-entertainment dotta kollha. Mhux taf x'ensa ma jħobb il-musicals all rounder. Għandna magħna issa mistieden ieħor. Mistied kollega u ħabib ieħor ukoll ta' minn ħidibru. Il-biberja tagħna tmur lura snin. U din hija l-parti fejn fjouna tkun l-aktar komda, tixxala u x-xamplada xi hija r-rokna tal-moda u dejjem ikollha mistieden speċjali. U ħalli f'idejja biex introduċi. Sa nitkellmu ta' xejn dwar ix-xara. Qed attenta inti li xarek jidher sew. Mhux hekk. Ma nitkellem dwar ix-xara, ma jkollx ix-xar jidher sew. Ġejjin il-festi waslu, l-festi kulħadd ikun daqsxejn iktar attenta d-dera tiegħu ħwejjeġ, aċċessorji, make-up u ovvjament ix-xar. Illum ħa nitkellmu propju fuq ix-xar. Hawn min jgħid illi jilbes x'jilbes jista' jilbes li jrid, imma jekk xagħru ma tkunx sew ma jħossux. Ma jħossux komdu. Ħana raw daqsxejn, eżatt, ħana raw daqsxejn illum xi stili ġejjin moda dan iż-żmien x'nistgħu nagħmlu għal dan iż-żmien ta' festi. Ovvjament għandna mistieden speċjali magħna biex jagħtina daqsxejn parir dwar dan kollu. Għadina biex nintroduċi, mela nil-għamana. Fidejk, ta' fidejk, jiva, Lil-Mark Stafraċ ta' 15 sena beda l-karriera tiegħu bħala stilista ta' xar. Fetaħ u għal żmien twil mexxa is-salon tiegħu. Illum imexxi il-branċ ta' waħda mill-akbar kumpanniji internazzjonali ta' xar hawnhekk ġewwa Malta. It-taħriġ tiegħu bdih Malta komplih barra. Illum jgħallem studenti u jmexxi seminars kemm Malta kif ukoll barra. Ħasem f'bosta attivitajiet u kompetizzjonijiet ġewwa pajjiżna barra minn xtutna. Nilqgħukom għandna Mark għax jekk inkompli ngħid ma nieqafx għax vera għandek affarijiet lista twila ta' affarijiet. Ma semmejt ukoll jew stilista tal-ġlekkijiet. Iva wkoll dik u nixtieq insemmi wkoll illi meta beda Celebrity Nights fil-bidu net seba' snin ilu Mark u jiena konna nagħtu l-pariri lill-kantanti u fuq ix-xar u jiena fuq l-ilbis. Mhux se nieħu l-ebda krettu tagħkom, però ikolli ngħid nota li minn dak iż-żmien bdiet vera l-awareness fuq ċertu kantanti li forsi qabel ma kinux jagħtu każ xejn. U bdew jagħtu każ vera d-dera tagħhom u nnutajt uħud minnhom mhux nsemmi ismijiet, ma nnutajt li minn dak iż-żmien vera għamlu telaw il-fuq. Għax qabel kon innota li jisu l-kantant Malti ma tantx jagħti każ id-dera. Naħseb kienu jiffukaw ħafna iktar fuq il-vuċi u t-teknika u l-kantant. Ekku, minn dak iż-żmien vera ta' ingħatat importanza. Iż-żgħażagħ issa li tilgħin imbagħad stili ieħor għaliex X-Factor u jekk jimdu l-għawza. Mark, esperjenza twila ħafna minn fejn bdiet l-imħabba tiegħek lejn
Mindu zaħir, mindu kon zaħir ħafna ġifiri, minna dajem pinġin pitter dajem ekkaddej id-dar, u kont nesprimi ruħi l-arti fix-xar. Fil-fatt l-ewwel tiġ li għamilt kelli 15-il sena. Marelli. Fil-fatt kienet iktar kienet ibsa mhux biex nipprova ndawwar in-nies biex jiġu għandi kif ħanidher ikbar. Biex in-nies ħajaf dawn. Għax ma titmuran ċaħat jgħadu. 15-il sena fil-fatt għajt bil-vizzu minn dak iż-żmien l-ewwel rari issib lili bla leħja. Dejjem bil-leħja ġejjem Tant istassal bitċa minni, li ma tannaxħi għafas ismin iċċin. Kif irbaħt il-fiduċa taħħom? Taħħom istaxħi s-sħi? Timni, l-għennet, jina ma tkont mort barra, trenjajt barra, niftaħi għad ma taġejt l-għura, kullħat par speċi, eħem mort barra. U bazza kem, isa kinti t-tiprofa t-konvinċi għom li na għat li għad nizajr, nafxina namel, kiena daċċej challenging. Fim dimma, il-naxxili. Tilbes, x-tilbes għaw nis jajdu mal-aqwa li xar ikun sew. Kem taqbel ma' ta'? Tħaris leħja. Iktar jek nitkelmu għan jidu għek. Nitkelmu iktar forsi fuq il-nisa għalix min għandu xaru twil għax għaw nġerru. Il-ġurnata saret tant. Pero iktar forsi jem xtaħmen. Liġin saru vanituzi li kważi kważi ħadu l-istess livell ta' nisa. Nisun fukaw bis xar. Kert. Għanna eżempju għek għala. Kollox posto kull xara spiegata. Nifmu l-punt. Inti kważi kważi anka ma tatmur ħatixċi libsa. Muxe. Ek ħatmur ħatixċi libsa minn tal-Bright, per eżempju. Tipprova tmur jobb xarek imtelle, kif taħseb tħammel xarek, għal tara il-lok sħiħa. Fil-fatt, inti ma tatixri, libsa ġili tejt mħuħuk issa ma tix tħares lejja ek, t-tani bċari, t-tani bizzarbun, t-tani bil-ġuri. Rikim sa' kħinti mur bil-lest, għalinti t-tibbisti libsa, ħatarak mill-lowu, isek ħatħossok sawa mill-lowu. Eżat, u d-dera tijek, ta' tija ħafna importanza, għanna ritratta unek, biex tara naqra. Ta' derit tijek differenti, emmek għanna ritratta tijek jesem ta' mestini differenti ta' xar, kena u ritratt li jmiss, għanna derit tijek differenti, kem importanti għalik id-dera u kem taħseb li tagħmel differenza f'xogħolok meta klijent jew meta dak li jkun hemm anke meta tmur seminars tgħallem, meta jaraw għallim illi qed jidher sew. Fimni mhux għallim biss, għal hekk inti ħadkun qiegħed għandek business fix-xena tal-moda, kemm hu like beauty hairdressing, kemm ħwejjeġ. Kif jien nista' nikkonvinċi klijenta quddiemi iżżomm ruħha meta inti tmur ix-xogħol biċċa slippru treksut. Ekku. Jina ma nistax, nifem kif inti tkun daqsek tħobb il-moda, mbagħad inti qisek bla ma trid issipafa n-nies jgħidulek u mhux għax-xogħol. Le, l-aħjar ħwejġ tkunu għax-xogħol. Eżatt. Fix-xogħol tagħna. Tiġi wkoll inti l-għajat fil-industrija tal-moda għax tħobb il-moda. Ġifieri awtomatikament jiġi inti Da bħal jiena immaġni jiena mur inkanta u ma nħobbx inkanta, ma nħobbx il-mużika, ma tagħmilx sens. Kif nista' nibda ngħid u nħamba ipprova żomm ruħek meta inti tkun qed. Jien anke pereżempju uniform fix-xogħol. Ekk jien nota ħafna bl-uniform. Le, ma tkunx jien personali. Għax jiena kif inti tkun tkun taf l-istil li inti għaj x'inhu. L-individwalità tiegħek ma tkunx. Uniform ħbitlek your image. Laqas ma' studenti pereżempju. Le. Anzi, ektar hairdressers barranin, ħafna minnhom jilbsu dejjem is-suwed, però jkollhom stil verdi. Imma ċorta jkollhom stil tagħhom. Għandhom stil tagħhom. Eżatt. Mark, tgħallem studenti barranin li jiġu Malta f'numri kbar, titla' barra minn Malta biex tgħallem ukoll hemmhekk fejn ikollok ukoll gruppi kbar mhux ħażin. X'tgħidilna dwar din l-esperjenza u kemm importanti illi wieħed iżhom ruħu aġġornat ma tibdil żvilupp li jkun isir. L-ewwel net meta issa bdejna wkoll hawn Malta nagħlmu l-istudenti Maltin ukoll. Però qed inkun rikjest ħafna biex nagħlem ħafna nies barranin. Fil-fatt ġew grupp minn barra, ġew grupp kbir ħafna Franċiżi u ġew anke grupp mill-Greċja. Morna tajjeb ħafna fil-fatt qas post għandhom jerġgħu jiġu b'klassijiet kbar. Ġifieri hemmhekk kien ħadd pjaċir għalija, ħadd pjaċir għall-brand
وħad biċru kol għal-Malta li daw il-nis għafna minnum għat maġaw Malta. Uwa riklam għal-Malta u kol. Kib riklam għal-Malta u kol. Uwa riklam għal-Malta. Uwa impala, bħala, inti għet li kemmu sew li tkompli. Ekku. Jena li nemmen fkull inkwa xol, met inti t-taħseb li inti taf kollox, għemmek u batti triqa n-nizla. T-stati għafu xer. Kivini taf, kem taf għat ma tafx. Semmejt għafna pajizi il-moda, n-immaġa kullim kint kull istess, jew kien hemm pajizi li forsi ċertu stili u maktar daring fihom. Per eżempju, l-istili minn pajjiż tal-pajjiż ibidlu. Però, jekk inti għandek brand li qiegħda fl-Ewropa kollha, per eżempju, dik il-brand tipprova żomm li toħroġ stil wieħed mal-Ewropa kollha. Ġifieri jekk qed insemmu brand A għandha stil mod, brand B għandha stil ieħor. Issa kull ma toħroġ trend waħda, dejjem joħorġu erba' trends. Erba' f'daqq biex inti tipprova tlaħħaq il kulħadd. Ħan nitkellmu fuq trend partikolari jekk naraw anke naqra ritratt. Trend li kienet moda ftit ta' żmien ilu bdejna naraw ħafna nies b'xagħarhom silver kważi abjad. Però jitkellim naqra Mark fuq din it-trend jdinna naqra Mark. L-ewwel net ma sax ngħid li m'għadix moda, però ħirġa' mill-moda. Jifri qabda titriq għan-niżla. Stanna narawhom kollox. Inna naraw ħafna issa. Però għad hemm min jista' jilbisha. Hekk inti ħatażel dik it-trend li inti daqsxejn iktar aggressiva, iktar ribelluża, tista' tmur għalija. Biss parri li nagħti wieħed biss huwa kemm meta inti għandek xrek dak il-kulur. Jew xarek pereżempju blond ħafna. Jew issa jerġa' ġejja l-invoga ta' ħafna roża, ċilesti, blu, aħdar. Kemm jista' jkun żomm l-istil tal-ħwejġ adattati. Għax ħa ngħidlek minn b'xar blond biex tkun iddra tiegħek eleganti għal xar blond li bil-Malti tidlu ħamalla, there's a very fine line. Eżatt. Issa kemm jista' jkun meta għandek xarek gris bħal dak, tista' titilbes skuri, però tmux kull brights, mhux kull skuri. U kemm se jkun tmur fuq xi print, mur fuq kuluri li huma sħaħ. Naħseb li tħalli fuq il-point. Eżatt. Taf l-istess ħaġa kun ħanejt. Għax nistakhom u drajta sew il-fjemra. Dejjem tgħid u anke inti Markon tgħid fil-programm dak iż-żmien. Żommu fuq il-point waħda. Min ikollu xagħru hekk il-fuq il-point jista'. Per eżempju anke inti kien taf li għandek xarek daqshekk huwa b'saħħtu bħala żgħira. Imminima f'kollox. Anke jewelry naqqas. One piece and that's it. Tajt il-leopard print. Kemm importanti li meta wieħed jagħmel stil bħal dan, meta jibda la darba l-istil jibda ħireġ mill-moda, kemm importanti li wieħed jibdel biex ma jidhirx għax nimmaġina mbagħad ħadd jiġdider ta' sena l-oħra ta' sentejn ilu. Ħateħel. Naħseb importanti li wieħed. L-ewwel ħamdu hekk. Huwa xi ħaġa li l-ewwel net toqgħod miegħu ħafna. Ekku. Bħala għandek ir-roots ħajdru malajr bħala gris, plastik titmur għand il-ħirġ gris, iżjed spiss biex ittieħ rins fuq u biex tħallih gris gris għax inti l-istess xampu jibda jinżillek. U hemm limit sakemm ħaħseb tibqa' ttieħ. L-ewwel net il-moda minn tal-ħwejjeġ għad inbidel. Jiġifieri jekk ġejn iktar qed naraw ħafna ħwejġ kif fjurijiet fejstol narawhom fis-sajf, qed narawhom fix-xitwa l-fjurijiet. Ma tistax ikollok ħafna fjuri, ħafna kuluri, mbagħad b'xarek daqshekk aggressiv. Ħadd mur blond, imma mur blond iżjed honey color. U xi stili ta' xar ħa naraw fl-2018? Ħa naraw ħafna sharp lines. Ħanaraw ħafna sharp lines, rġajna morna fuq l-istil qisu tipo ta' Vidal Sassoon Cats. Dak it-tip very sharp, iktar dak il-bobs dritti, iktar dak il-frenes dritti. Għandna ħafna ġemp mhux bħal ieħor, xorta, però dak il-ħafna il-wisps żejjed. Ġal dejjem naraw ħafna fuq Instagram intellgħu ritratti b'dawk il-haircuts fil-fatt. Naraw iżjed a very clean cut. Issa meta ngħidu a very clean cut hija haircut li titkun mallem għalija. Għax inti titħerkat li il-klijenta meta għamilt la ditt tip ta' haircut, per eżempju, l-mġrata qed nagħmlu. Il-haircuts li ma nżommux ix-xagħar laqqas bi swaba. Jinqata biss freehand. Il-marelli. Biex inti ċċaqlaq fejn ċċaqlaq xagħarek jibqa' dejjem eżatt. Hija xogħol daqsxejn fih naqalok, però titkun ta' ċertu preċiżjoni eżatta.
Fil-fatra jitek tamil xaħġa simili naftitilu, ċek. Mela, Markem, iġu f'dati fidejk, bosta sfilati ta' moda, kompetizzjonijiet ta' sbuħija, fejt kun inkarigat ovvjament mix-xar tal-modelli. U għet naraw xie ċarti. Ekku, kem importanti il-dinja tal-sfilati, tal-konkorsi, fil-xol tijek? Alla ħares ma jkollok sfilati. Kem wieħed għandu jkun kem iġib ċertu sens ta' responsabilità wkoll. Law għandek huwa importanti li jkollok l-isfilati. Għaliex, law għandek inti ħadd in-nies ħajkun jafu x-xogħol tiegħek, però għal hairdresser huwa importanti iżjed milli għal klient. Ekku. Għaliex għax inti hemm ċertu hairstyles li inti ma tagħmilhomx fis-salon. Ara, inti tkun titqisek għandek pressure valve. Tit toħroġ bil-kreattività kollha tiegħek. Għandek iċ-ċans li jien tagħmel taf l-isfilata, pereżempju, ħafna mill-hairstyles li tagħmel fis-sfilata ma jintlibsux. Huwa xi ħaġa li inti urejt int x'tista' tagħmel. Jiġifieri għandek pereżempju ma tara l-ħadd bihom laqas ftit pereżempju fejn l-arusa jkollha ċans tkun naqr iktar kreattiva. Jiena l-arusa għandha tkun iżjed naturali ħalli tkun iżjed għandek style vera sabiħ, però dejjem tidżżomm f'moħħok, jien dejjem nindilhom kemm jista' jkun ipprova għażel kollox li jekk inti tara r-ritratt tat-tieġ 20 sena oħra mhux ħajdejqek. Ma jdejqekx, ma tistħix minn. Ma tistħix tidhom araxx kelli. Żommu kemm jista' jkun anke pereżempju ġiġ jiġadejk isma' pereżempju nixtieq nisboħ xi għarja t-tieġ. Iżbaw. Però tmurx fuq l-aggressività, mhux iżjed fuq xi naturali li inti qisu minnu xarek biex ħajgħaddi żmien bħalma aħna meta konna nilbsu xi bel bottom daqshekk. Eżatt. Naraw ritratti li dhom biex konna nilbsu. Aħjar wara hairstyle. Inti stess kont rebbieħ ta' bosta rikonoxximenti fil-karriera tiegħek ukoll. Hemm ġejt it-tieni fil-kompetizzjoni Hair Factory illi hija kompetizzjoni tal-hairdressers mill-Ewropa kollha. Urbaħt ukoll l-award għall-aħjar stilista tax-xahar fil-Malta Fashion Awards għal 3 snin wara xulxin. X'i fissru għalik dawn is-suċċessi? Timni, ifissru ħafna xogħol, ifissru ħafna sagrifiċċji, ifissru ħafna ħsibijiet, però ifissru anke ħafna għajnuna min-nies. Ġifieri li kieku ma jkunx hemm il-klijenti li jixħtuk fejn inti qiegħed illum, kieku ma jinx hemm. Ekku, ħanaraw daqsxejn ritratti partikolari fuq proġett tax-xahar illi sar ftit ilu minn koppja miż-żewġa li ħolqu sensiela ta' ritratti li jiffukaw fuq ix-xahar, ix-xahar Gof Afrikan. Fil-fatt il-proġett jismu Afro Art. Fiċ-ċentru ta' kull ritratt hemm tfajla ta' ġilda skura bi stil ta' xahar differenti li bsin ħwejjeġ ispirati mill-istil barokk. L-idea wara l-proġett kienet li turi iż-żbuħija tax-xahar ta' daw it-tfajlit biex tfajlit madwar id-dinja li għandhom l-istess tip ta' xahar ikun jistgħu jirrelataw magħhom u jkunu gburin b'xahrhom. Għaliex ħafna drabi naraw dak ix-xahar lix u naraw ħafna rajna ħafna każi fejn tfajlit li għandhom dan it-tip ta' xahar jippruvaw jillixxaw xahrhom. Ikun każ ta' ħafna bullying meta jkunu sar għandek oħra. Għax jkunu jidhru differenti. Għal dak it-tip ta' xahar l-ewwel qed ikollok hairdresser li hu jaf jagħmel speċjalizzat fl-speċjalizzat fix-xahar. Kelli jista' jieħra. Law innet ara ma naħsbux lex ix-xahar Afro huwa xahar gof, xahar oħxon minn għalina li huwa b'saħħtu. Ix-xahar Afro huwa fraġli ħafna. Huwa fraġli ħafna iżjed mix-xahar li għandna aħna. Ġifieri law innet ħafna minnu jkun ħafna extensions, ħafna wefts jużaw, ġifieri iħejtu x-xahar ma' xahar. Iħejtu x-xahar. Għax huwa ma jitwalx. Unfortunately, jitwal ftit u jibrejkja. Il-marelli vera delikat. Jitqaċċat. Fil-fatt, issib ħafna, pereżempju, ħafna meta tmur l-Ingilterra, pereżempju, tara dawk ħafna nies li huma skuri għandhom xahrhom, pereżempju, maħdum vera sabiħ. Ħafna minnu jkun kollu extensions, ġifieri. Ekku. Ġifieri huma nies bravi biex jagħmlu dak ix-xogħol. Fil-fatt huma nies li jagħmlu dak ix-xogħol vera bħeffa u jagħmlu b'ċertu arti. Ġifieri ma nimmaġinax li għal-volja
inħobb nagħmel l-abstaż u nikkrea u ħekas differenti. Nagħmel dik ix-xogħol. Namlu, però ħanieħu ħafna żmien. Eżatt, eżatt. Grazzi li qegħdin magħna, vera naħseb li qed issibu interessanti. Konna jinna snin ngħidu li fil-programm tagħna rridu niddedikaw programm ħafna iktar fuq ix-xahar. Mark qiegħed magħna, Gabriel, Kurt ħajbqgħu magħna, ħamur għal dejt pawża qasgħar tar-riklami kif nisbru lura se nkomplu niddiskutu flimkien magħhom. Grazzi li qegħdin isseguna lejna. Fil-programm tagħna dan huwa Celebrity Night illum is-sibt fil-għaxija qegħdin nersqu bil-mod il-mod ukoll lejn ċelebrazzjonijiet tal-miliet f'pajjiżna ħadu sew din is-sena bħal ma smajna wkoll mis-CNN li nappoġġiha bħala l-destinazzjoni numru wieħed mid-dinja kollha għandhom iżuru l-pajjiżna f'dan il-miliet. Fil-fatt minn hawn ftit ieħor Gabriel se jkollha tħallina għax għandha fil-fatt impenn lejla stess qiegħda diġà lesta preparata bliet ix-xellugija tinnota hawnhekk qiegħda tiffirmhom. Xellugi u kol, kerti għaw inti. Kert xellugi u kol. Supposa namlu high five bi xellugi, ma naħas ma s-sajdejna. Edha t-firma l-aktib tal-mistednin, se jifirma u kol il-mistednin l-oħrajn taħna, pero ħatib għamana l-din il-parti tal-program. Fejn, ħankomplu niddiskutu, ħankomplu nisimaw daċċejn iktar opinjoni taħħom u kol dwar suġġetti vari, pero ħankomplu l-intervista fejn ħallejna l-ewel ma Mark, kif kienet vera interessant. Għadek, kemm semmejt il-miliet, Mark, ġejjin dan sminta festi, xi stili forsi jista' wieħed jagħmel biex jidher daqsxejn differenti, speċjalment nħannet l-iktar dak li jsemmu l-iktar New Year's Eve, forsi lejliet il-miliet. Dejjem żomm moħħok fejn ħadd tkun l-okkażjoni. Issa jekk inti taf li għandek il-ballu ta' nofs il-lejl, minn għandek sippost tilbes ebolga. L-ewwa ballu, u l-lek inti hekk qed tilbos bolga jew evening wear, trid tagħmel xi mtella. Jekk inti ħadd tagħmel xi niżżel, tkun fuq stil daqxej iżjed avant-garde, iżjed tipo dak il-waves, finger waving, ġbit naħaw bħallejtu. Pero mhux qed tippi tagħmel blowder is-soltu. Ekku. Inti tipprova kemm jista' jkun you enhance your own hair li mmur mal-libsa li għandek. Mal-stil li għandek. Ġifieri kemm jista' jkun hekk għandek libsa dejqa ħafna, pereżempju, tube tmur fuq xi stil daqshekk qoli għax għandek isek Microphone, ecco. Iktar mhux għaxa fuq iżjed mhur għaxa soft mhur at the back, jumkinek iktar sleeky għata ma xorta mhur at the back. Hekk inti għandek libsa pereżempju issa qed naraw ħafna dawn il-fishtings, ħafna fishtings. Ħafna ġifri wasi jkollok ftuħ minn isfel tista' jitkabbar naqra minn fuq biex inti jġib il-bilanċ bej fuq. U isfel. Ek xej xej ġiplu għajst. Għalbiet najt, fishtails, fishtails, ma mbaħt ftaħat li l-fol biex ta' nisa. Jafkar fishtails. Jafkar fishtails ħana raw fil-Malta Eurovision ta' jannar li ġej. Marku, dażmin ix-xahar ikun qed jaqla daqsxejn iktar mis-soltuna, iktar blowed rice forsi iktar sħana. Kif jista' wieħed jieħu daqsxejn ħsiebu iktar? Fil-fatt kemm jista' jkun aħna dejjem nibdew inħampqu wara s-sajf Ibda waħsbu għal-miliet għax filli s-sajf, s-sajf għana għaw ma tibqa għaddej sa' novembru. Novembru, kważi, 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 nintu mbatt tibqa iktar treatment. Għalli kem jista' jkun, jekk titċarek li kun vera f'vdera sabiħa, jittu kun huwa preparat. Da mux bħal ma għandek xrajt flok, bitqatta. Armejtu xajt jħor. Xarik xab distax tamene. Natuħ ċans jitqatta fuq naqbel ma narmu. Mela, għanna naqgħu sepe preparatu kollu bħal kull ġim, kull ġimma. Tħobbu t-sektku, Mark, tħobbu t-sektek naqa. Fil-salon ikku t-sektku naqa. U fl-akademija. Inħobb n-sektek fuq n-nifsi. Għaddaħħa. Dik il-nifsek ma jiex Gabriel, segwek l-aħbarijiet ta' ċekċik, speċjalment fuq l-artisti internazzjonali? Ija, ta', speċjalment fuq Facebook u Twitter, għax YouTube. Ma tistax, ma tkunx updated. Tixxerja, tixxerja, tixxerja xi aħbar. Ma nixxerjax, għax minix ta' dak it-tip.
imma ma tidħol tennessa jina just insegwi u kert minix gossip gossiper le iktar muzika ġveri per esempio il-film, il-muzika l-arti jennifissa ġveri fredrabi mfittex l-istoria tal-persuna biex nitgħallem minn l-esperjenza dak li kun tara ħafna artisti li jkunu marru kontra l-kurrent biex waslu fejn taw. Nara sabet inna fjawra tal-ġimgħa. Iva, se nitkellmu daqsxejn fuq iżraben l-ewwel, f'waħda mill-isfilati waqt il-Fashion Weeks illi għaddew ftit taxxur ilu, wieħed mill-istilistik naraw daqsxejn anke ritratt, iddiżinja żraben partikolari. Ispirati mill-mara li tivvjaġġa din il-ponta mawġa l-fuq tfakkarna fil-boots bil-ponta li jilbsu l-irġiel fil-Messiku ta' fuq. Is-slippers tal-istilista ma kienu magħmula minn materjal fejn u b'kuluri varji u diversi materjali li jiswew anke ħafna flus. Jiswu xi differ kbir. Fuq il-medja soċjali ovvjament ma naqsux il-kummenti min jirreferi għal-qaledin, min għall-elves, eċetera, eċetera, eċetera. Però naħseb illi min iħobb affarijiet partikolari li jiġbdu l-attenzjoni jasal biex slipper bħal dan jilbsu. Dur naqa' fuqek Mark inti kieku tilbsu. Jiena slipper bħal dak m'għandix, però għandi l-krakar bħalu. Għandek il-krakar? Aktar għamela għammul, għatna jgħu. Għinti għanna rawxie għuħet minnum fuqek. Tafal fej ma nibsux dak jena ma għal-dabla ta' kuna. Ma l-ħor xuħet inti. Għinti bħalu bit ta' kuna. Immaġina fuq. Nilbsu ta' nasa nibsu. Ta' ta' krakar u għek imġaw bħala fuq. Etniku. Etniku. Iktar, iktar, iktar. Kert, inti tasal tilbsu dak l-istil? Jena deġa ma ta' nkun miex idem nkun ħan nibla xil-bankina safari kolli dik fuq u d-dija. Bina mu tal-li hizzej, tu rina ta' xiex il-bist l-lum. Dana jgħu, kerti kollu ħafna zrabez bi. Ġdij ġdij ta' għadu, il-ħabjat kaxa. Tafnaħseb ma ta' nċiti kitċans illi t-sfer. Għadni ma provajtu, ġajna, kitta' dana zarbu nġibtu għapposta. Iza, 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 Għandi għabtana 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 Iktar, iktar fjom. Bicċa, ħbar interessanti dwar pittura ta' Leonardo da Vinci. Ekku. Salvador Mundi, sema din il-pittura, illi kisret il-rekord tal-aktar bicċa arti li mbiet għal-ammont ta' flus. Dan il-pittura daret id-dinja bħala promozzjoni qabel l-irkan turaw aktar minn 27,000 persuna. Fil-fatt l-irkan sar minn Kristi su l-offerti bdew deħlin mid-dinja kollha sakemm laħqu ċifra ta' 450 miljun dollaru. Mhix traħ ma nafux. Għaliex hija l-persuna li xtratu baqa' anonimu. Interessanti, hemmhekk qed naraw ir-restawrazzjoni ta' din il-pittura, interessanti minn fejn ġiet il-pittura u qed naraw anke l-bniedem illi kien reġa' skoprija fl-1958 dan il-kwadru imbieħ għal 200 dollaru. Il-naħwa għamel il-jieħ minnu. Meta d-dazmir, u isu n-tesa, ma baqax jissema. Eżatt, fl-2005 xtraħ waqt Estate Sale fi New Orleans għal 10,000 dollaru. Alex Parrish u dak il-persuna li rajna emmek li għetna rawa unek, għanzi fi ritrat, Robert Simon. Dan kien jaf li għet iċċi ħagġa prezzjuża, però dak il-ħin laqas bis induna li kien qed jixtri Da Vinci. Bdew jirrestawraw u meta neħew l-ewwel safta zeba beda jinduna x'kellu f'idejn. Mbagħad beda fejn se nagħmlu. Interessanti li dan ħadd ma beda jemnu li għandu Da Vinci fil-fatt. Kien hemm akkużah anke bi frodi u kien qed jirriskja anke li jitlef il-kredibilità fid-dinja tal-arti u anke li jitlef il-karriera għax ma bdewx jemnuh. Sakemm imbagħad żrawh ħafna esperti u fl-aħħar wara rrestawraw u ħareġ għall-wiri bħala Da Vinci. L-oriġinali. John National Gallery ta' Washington fl-2011 imbieħ għal 127 miljun dollaru
U s-sabbi għal din iċ-ċifra kbira illi u kulħadd jagħmel question mark, kulħadd jistaqsi anke fuq siti ta' internet, kulħadd jistaqsi ma' min xtraħ, min xtraħ. Qed jaħsbu li xtraħ xi ħadd mill-Asja qed jissemma' ħafna ċ-Ċina bħalissa ċ-Ċina qed jippruvaw ikunu fuq quddiem kollox b'dak li huwa arti, b'dak li huwa dal-miliet se nistiednek għall-ikel għandi u tkun taf min xtraħ. Jar of marmalade. Thank you, Santa. Santa? They're coming. Oh, no, no, no. Hello? Hmm? Ooh. Santa! Oh, I'm ever so sorry. I'm not Santa. Oh, this is for Alice. I know her. Yeah. Let me help you. Follow me! Hey, they're mine. She'll love it. Oh, and here's one from Gran and one from Grandad. We've got loads more to deliver. This goes in here. Put that under there. Let's take your sleigh. Sleigh? Giddy up. Merry Christmas! Shh. Look. I'm Super Alice! Oh, I almost forgot. Merry Christmas, Mr. Claus. Thank you, little bear. Breaking news just in. Santa was caught on video in London late last night. Not with an elf, but with a bear. Oh, going to need more marmalade. Ekku hemmhekk għandna kif rajna dak il-filmat bħal se jintuża wkoll bħala reklam ta' wieħed mid-ditt tiegħu l-għenin u fuq it-televiżjoni Ingliża fil-fatt għaddej popolari sew dak ir-riklam dedikat għall-miliet, ovvjament, hemm il-karattru ta' Paddington għadduh ma' Father Christmas. Paddington bħalma tnafu dal-lor se tkun popolari sew u bħalissa fil-fatt ukoll fiċ-ċinema hemm il-film l-aktar reċenti tiegħu nista' nimmaġina li ħadu drittijiet biex jużaw il-Paddington, ovvjament bħala promozzjoni għall-film ukoll. Però ħna musa nitkellmu fuq Paddington, musa nitkellmu fuq ir-riklam, imma nitkellmu fuq il-miliet. Xi jfisser il-miliet għall-personalitajiet tagħna. Għalik, Kurt, xi jfisser il-miliet? Aħna il-miliet peress li s-sanka l-familja hija żewġ, jiena u Kevin kif tkun tafu nkunu xogħol indoqqu posti differenti. Indoqqu anke flimkien hux. Qegħdin fl-istess bench bi Kevin jgħad f'Narrow Lane ukoll, Kevin huwa l-kitarrista ta' Narrow Lane u jkun. Ma ġieli anke tagħmlu duo. Dis-sena peress li nse u allura meta hija jkun imissu jiekol in-naħa tal-mara tiegħu fil-miliet, aħna nagħmlu l-ikla tal-miliet fil-ħadd ta' bejn il-Christmases. Però dis-sena nseru ta' ġej Monday ġej dis-sena jew dis-sena ġej Monday. Allura jispiċċa l-ħadd jiġi Christmas Eve, jew kellha New Year's Eve. Allura ħanispiċċaw nagħmlu għall-ħamis ta' bejniethom. Però jiġifieri dik il-ġurnata tkun letteralment ikun li ma tkun il-ġurnata qisu l-Christmas. Ġifieri ir-regali niftħuhom dakinhar. Jiena fil-fatt hekk nara dak il-ġran kuljum il-ħadd ikun qisu. Tant kont ngħid klieb u nibdew niklu ċikkulata minn filgħodu. Gabriella għalik il-miliet. Jiena lija l-miliet huwa żmien speċjali ħafna u żmien favorit tiegħi. Dejjem nkun kuntenta f'dak iż-żmien huwa żmien għalija li niltaqa' mal-familjari. U mal-ħbib u hekk just l-atmosfera u hekk sabiħa. Sabiħa ħafna. Mark, il-miliet? Parti għal ħafna xogħol, apparti. Però il-miet huwa xi ħaġa fejn hemmhekk nipprova nagħti iżjed milli nirċievi. Ekku. Meta inti qed tipprova tagħti iżjed, ħadd tħoss iktar ferħ, ħadd tħoss iktar milli meta intirċevejt. Taf li dik inħossu waqt ir-regali jien, il-feħ li ma tagħti ir-regali. Ħafna meta nirċievi ir-regali. Għax inti kważi kważi qed ngħidu hekk intixtaqtu ġġett u inti ħadim tal-ih,
illum jew dax xajtu. U xentru xieħ. Ta' flibniedem ma jistax ixtriħu għal-jullu. Għasħuħsuk ħafna ħja. Il-Gabriel ħan selmu lawne, għax kif għadna ktar għabel din il-parti għandan penni oħra. Għandak il-fiħa minn għand Poland Waters Perfumery, sa' għaddu għamlu kol. Gabriel jisa ħiex kavilli ranna. Għalit fex u tiftakar fina ta' specialment dal-miliet għal-ħarapin għandek. Fjona kutura t-tiku kol voucher għal-Christmas collection taħħa, għanna u kol voucher jħor minnant Lotion Beauty biex kompleti hu xsib id-dera tijak u għahna u kol nistibunaw il-ħsib grazzi għal-Agenda Bookshop nkomplu nqasmu ktar kotba The Vix ta' David Baldacci dan ħajmur għalik. Grazzi ħafna. Grazzi li l-ek u kol li kont maħna u nawguraw l-ek u kol għal-karriera u l-2018 kollok ħafna affarijiet ta' suċċess. Għan ħanibqaw hawnhekk, ħankomplu nkomplu magħkom il-programm tagħna flimkien ma' Mark u ma' Kurt wara din il-pawża qasira ta' reklami. Fil-programm tagħna din hija l-parti li ħafna minnkom tkun qegħdin tistennew biex toqgħodu tilagħbu magħna l-parti fejn naraw l-istħarriġ u l-opinjoni tal-Maltin x'jaħsbu dwar suġġetti varji u intom tkun qed tilagħbu magħna waqt li mistiedna tagħna jkunu qed jippruvaw jaqtaw dak li konna żvelat ġol kaxxa. Però qed taraw li l-Mark qiegħed jiffirma bħalissa għaliex nafu ftit ieħor Mark ukoll se jkollu jħallina fil-programm u għalhekk lesta l-firma kollox. Proset, għanna l-firma ta' Mark Safraċ ukoll. Kemm ħaj jiswa aktar dal-ktieb. Mela, jisa ħej. Le, għax għandna ta' uħut mill-aktar personalitajiet popolari f'pajjiżna u dak dik ħadkun xi ħaġa rikordju sabiħ li ħajkonna ta' din edizzjoni. Mela, fil-kaxxa x'għandna. Hawnhekk għandna mistoqsija li għamilna dan is-sajf lil Maltin ta' Facebook. U l-Maltin ta' Facebook wieġbu biħġarhom u għalhekk ħriġna statistika ta' x'jaħsbu l-Maltin fuq suġġett partikolari. Nirringrazzja l-Adrian Spiteri li bil-paċenzja kollha qatt jiġbor daw il-160 tweġiba kellna din il-ġimgħa. Hija mistoqsija li saret fit 23 ta' Awwissu u l-mistoqsija kienet din: għalxiex tużaħ l-aktar l-ismartphone tiegħek? Jew nsemmu kif ngħidu aħna il-mobile. Għalxiex tużaħ l-aktar il-mobile. Però aħsbu fit-terminu tal-smartphone, mhux sempliċiment mobile. Ta' għandik mobile tal-lum. Dan kien fis-sajf, fl-eqel tas-sajf, fit-23 ta' Awwissu 160 wieġbu. Intom tridu taqtaw l-iktar ħames tweġibiet komuni. Isa. X'taħsbu l-Maltin ta' Facebook għalxiex jużaw l-aktar il-mobile. Fjaw naħdilab magħkom għax ma tkunx taf it-tweġibiet tagħkom. Facebook. Selfies. Facebook jiena wkoll. Ata t-tweġiba numru wieħed. 33% tal-Maltin jgħidu li l-smartphone tagħhom il-mobile jużaw l-aktar għal Facebook. Interessanti, eh? Kif il-Facebook tela sparat fuq il-numru wieħed u l-Maltin nafu, eh? Jien ngħid li għandna 95% tal-Maltin fuq Facebook. Kif toħroċ xi ħaġa fuq Facebook, Malta kollha sir taf. Iktar. Mela tajna n-numru wieħed jonqoskom erboħra x'taqtaw. Selfies, jieħdu selfies. Selfies il-ritratti qegħdin hemm imma ma ġewx mal-ewwel ħamsa. Instagram. Naqas, issa tista' tanqa ċans l-oħra. Fjowna issa. Ħidu ter intervu kull wieħed, ejja fjowna. X'taħseb? Biex iċemplu. Biex iċemplu. Ekku, fil-fatt tajt il-tweġiba numru 2. Tini l-aktar ħaġa komuni li għamlu il-Maltin ta' Facebook fuq il-mobile, fuq il-smartphone, hija fil-fatt il-telefonati. 16% tal-Maltin jużaw il-telefon, il-mobile ta' xomma telefon. Min 33% għal 16%. Ta' xetnejt. Il-mistoqsija sa' fuq Facebook, jofdel Facebook. Ej, faġġinna t-tiet oħra. Online shopping qiegħda hemmhekk imma skużawni imma mhux mal-aktar ħamsa popolari. Però għandna ħafna Maltin li jużaw il-mobile biex jixtru. Jiena ara dik nibża jien iktar mhur fuq computer mbagħad jew laptop. Fil-fatt qed nippruvaw jirreklamaw biex nużaw jiżjed il-mobile għax fil-fatt prezz minn fuq il-mobile, prezz fuq il-laptop, fuq il-mobile ħajkun ħafna irħas minn fuq il-ħas il-laħwa. Tara. Issibhom sew dok minnkom li tħobbu tixtru online. Preparaw ruħkom għal Black Friday ta' sena dieħla. WhatsApp qiegħda hemmhekk imma qiegħda fis-sit post fil-fatt tal-WhatsApp. Viċin. Viċin. Iktar.
Fjona jmissessa, ma żomma f'moħħok. Nagħmel papa da klassi, għana jtamar. Għall-internet, weja, weja, tittejt lila. U xorta. Għall-internet, fil-fatt hija il-ħames l-aktar mistoqsija komuni, 6% jużaw il-mobile tagħhom għall-internet biex iqogħdu jfittxu jqalbu. U jiskopru aktar xejn fuq l-internet. Mark, insi, essenti. Ma s-sessa zammina l-Facebook, il-telefonati u l-internet. Għadha l-żewġ affarijiet oħra li jagħmlu l-Maltin fuq l-mobile. Isa, l-iktar żewġ affarijiet komuni. Taħsbux fuq app, taħsbux fuq kif tista' tużah il-mobile u għal xiex tista' tużah. Riklamar? Riklamar le, mhux qed hemmhekk, ma tantx wieġbu negozjanti defi. Direzzjonijiet bħal Google Maps jew hekk. Qiegħda hemmhekk il-Google Maps però fil-fatt qiegħda il-. Sitta seba' tmienja. It-tmien waħda qiegħda. Anke jiena. Speċjalment meta nkun imsiefer, vera nsibu tajjeb. YouTube? Le mhux YouTube, ma direzzjoni meta tkun qed issir. Le, qed kompletat iktar. YouTube u l-mużika qegħdin hemm skantajt fil-fatt qegħdin vera l-isfel. Veda edin isfer. Aħsbu fit-terminu. Biex tibat messagġi forsi. Saħej, mela. Fjawna, mek, edha, mekku. Għall SMS u għall messagġi anka għannajtin bil-messenger. Il-messagġi 15%. Fil-verita, WhatsApp naħseb kien l-kien jitħol maħom u Viber, per eżempju. All right? Issa, Isa, fil-xogħol tagħna l-erba, żgur din il-ħaġa aħna nużawha ħafna bħala mezz ta' komunikazzjoni, jekk persom ma tistax taqbdu jew insomma tax nibatu SMS, illum nibatu iktar. Voice note. No. Il-emails ekku fil-fatt ħafna jużaw il-mobile biex jaraw l-emails tagħhom. Fil-fatt qed ninnota. Inti mort naqa' iktar affarijiet delikati, sofistikati, rot it-taħseb. E-mails. L-e-mails hija l-raba l-aktar tweġiba popolari fil-fatt 10% jaraw l-e-mails tagħhom minn fuq il-mobile. Ikolli nammetti li wieħed minnhom. Pereżempju, jiena dik ma nagħmilx nara e-mail minn fuq eżid nara. Vera nsiba kol. E-mail ma pereżempju preferi għall-e-mails tiegħi fuq il-laptop. L-iktar ħaġa li. Kafe. Jaqni li l-lum kulħadd jaħseb li għandu għandek il-mobile huwa ħal fuq moħħok. Dik vera. Bad li kerba emails, jiena xogħol. Tieħi ċans. At least phone għandek ċemp. Hekk xi ħaġa korġenti. Ejvej, u dak li kol isu bad li. Isubat l-emails ħeles. Ejdinna fjawna, il-velina tagħna. Intom, il-Maltin ta' Facebook tużaw l-iktar il-mobile ta' l-smartphone tagħkom mhux kelli waħda qabel l-oħra. L-ewwel nett biex titlu fuq Facebook appuntu għax kun ġibtu din il-mistoqsija biex tagħmlu telefonati biex tibatu messaġġi imbagħad biex taqraw jew tibatu emails u biex tfittxu affarijiet fuq internet biex tużaw l-internet. Ekku, dejjem ikolna daw it-tweġibiet ta' xejn tad-daħ u morużi. Qodri massa minn hawnhekk insellmilha kollega oħra qalt li biex nilħaq salib u liedi nużaw. Gilbert Kamilleri minn hawn insellmu wkoll għalna biex niflertja mal-ħabiba. U dajem buġejja qaltilna biex meta jdejjaqni xi ħadd ingaraħulu għar-rasu. Naqra local celebrities Luna, Julie Pomorski għaltinna tużaħ għal Snapchat, Charles Stroud minna unek kinselmu l-ukoll, direttur popolari sef pajizna, għalna biex il-karti ma jtirux, jużaħ bħala paperweight. U Clinton Paul għalina nużaħ ħafna l-WhatsApp u għal-messagġi. Intom, nispera li tajtuhom, dawn it-tweġibiet magħna, il-Mark ħanħallu hawnhekk wix vera, peress li ħajkollu jitlaq ukoll, għandna xi ħaġa ta' rikordju għal-Mark ukoll, għandna x-xema minn Stephen Cordina, Aroma Enterpy. Nafli, nizgħuħat apprezza u rriħa taħħa li ħirġa vera t-nejla. Thank you very much. Sabiħi, Stephen Cordina, xa għet jemmel xol vera tajja. Tajja bħafna. Isem li għet titella u koll, isem Malta, fuq li vera internazzjonali. Grazzi li kont maħna. Grazzi li kont. Intom ibqa u maħna. Ħatijaj, grazzi Mark. Għal-kolla. Tali kont maħna. U nerġgħu naraw aktar il-qudiem anke biex niddiskutu stili palissa fi żmien il-miliet aktar il-qudiem stili forsi ta' żmien is-sajf. Inkomplu għaddejjem il-programm tagħna flimkien ma' Kurt Kalleja minn hawn ftit ieħor nagħlqu l-programm flimkien miegħu.
Allura biex naqlu l-programm tagħna flimkien dan kien Celebrity Night għall-lum u għal din il-ġimgħa. Grazzi ħafna tal-kummenti sbieħ li qegħdin nirċievu. Grazzi wkoll lid-direzzjoni tal-Istazzjon Nazzjonali tal-PBS għall-kummenti wkoll li qegħdin jgħaddulna dar program fisem it-tim kollu tagħna hawnhekk u ta' Evolution Media napprezzaw minn qalbna li tapprezzaw xogħolna. Illum kellna magħna lil Mark Stafraċ. U li l-Gabriel kellhom jitilqhom ħafna open jo. Tlieta saru tnejn, mit-tnejn saru wieħed. Wasalna fl-aħħar tal-programm. Qed naraw il-kirk għalli forsi kif rar ikontu tarawh bin-noċċali. L-istudjus. Il-kirk jinniftakru wkoll bħala kok ukoll kellu dik il-linja, ma nafx hekk għadekx. Fuq fil-fatt fuq il-programm sirt nhar ta' ġimgħa. Qed insajjar iva, qed nagħmel ikel għall-nies li għandhom ċertu intolerances. Għalix, kif nafu. Tiplagja l-program bħalista. Mbiex t-insemmi imma għoddiri, iva, t-insemmi, sorry, għet namel riċetti li, per eżempju, minn ma jistax jħu lactose, ma jistax jħu gluten, ma jistax jħu bite, alternative. It could be in the pipe. Jina li għomot, kif dak li tal-lim tetnu t-lidżax xorta. Mela. Kun interessanti, ħafna u fl-iskeja specialment, nużaw ħafna kik u ktib bħal dak għax ikon ħafna tfal ikun intolleranti. Fjona, kena programmi jħor interessanti. Interessanti ħafna, tliet personalizzajiz. Oħra, mandi lebda dubju li telespettaturi mid-dar għadu pieċir maħna f'din is-sija unof li għaddew isom riħ. U jek minna li jina li fuq Pablo Escobar, u għed mill-ikbar drug dealers fid-dinja, skoprejna kollox fuq u li jedu jinaqdu flimkien u ħarġu l-ktib My Father mill-biografija ta' Pablo Escobar minn għajnejn u li jedu. Interessanti ħafna dan sejmur bħala rigal l-Kurt Kalleja parti tagħna voucher minn għand Lotion Beauty biex tuħsib id-dera tiegħek u naturalment biex tiżdied mal-kollezzjoni għandna l-fwieħa minn għand. Ekku, tfexfex fuq liftakar fejn. Tiftakar fina ta' Celebrity Night. Minn Poland Water Superfumery. Nisper li ħad għos maħna. Ħafna, fil-fatt jek tibt fuq il-bissima, il-kru professjonali li għaw u verament unur ti li għata. Napprezzaw minn kollega u koll l-lum il-ġurnata prezentatur. Grazzi tal-il-għajt l-istedina ta' għana. Ringrazzjamenti ta' għana fjom. Mala malaj, il-kru tekniku Norbert Friġiri Sean Healy li l-lukona taħt id-direzzjoni ta' Home Agents Piteri, floor manager ta' għana, Mary Claire, Naomi, Chris, Sean Jamie u għentni Sultana, il-fotografu ta' għana l-lum. Ma nsejt li l-ħattu xek, Kyle, semmejtu l-Kyle, għawnu kol. Il-fotografu semmejtu. Il-fotografu semmejtu, nna nisimaw klik, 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 u nipużaw l-għar ritratti. Uħu tiktar minn uħrajn. Għaddejra tijaj, nishtiqni ringrazzja l-JB, għad-drab tal-libsa li għandi fuq i-Vitality, sal-kura ta' xari, Karen minn Glemma, pad-Zwifer, u grazzja la minn Ocean Beauty tal-li kol ġimgħa tuħsib l-irtok tijaj. U prosti ta' d-dera tijaj, għal-dar boħra, id-dizinjata u meħjuta minn Fjona, stess da xejn tablet ħajjar uksem. Ekku, għara, dizinjata minn passarella. Kull ġimgħa tħid libsa l-programm. Ekku, dan abdek. Sfida kbira. Minn ħati għajni ringrazzja għal dal-appartament sabiħ li għandna u fuq wieħed mill-lola solari f'pajjiżna ta' madwar 40-50 sena oħra. Grazzi lil Art and Home, lil Paul Target, lil Logo Graphics, lil Fair Deal, lil Light and Shade u lil Joseph Riggieri li ra li kollox jiġi flimkien. Grazzi ħafna, grazzi minn qalbi lil Evolution Media u t-tim kollu stupend ta' unek, vifat vera, looking forward li nqattaw il-bilet ma' natu, eżat, natu appuntament li telespettatur propju għal jumejn. Ekku, qabel il-miliet. Aħna nkunu lejlit il-miliet. Lejlit il-miliet, eżat. Għanku nid-diskutu eżat ta' minn sena għamlu f'dan il-program. Intant, grazie ħafna lejlit tajjeb, komplu sergu. Narra komin ġimaddila. Ekku, ciao. Celebrity Night.